6.6 miljun euro huma l-flus minn but il-poplu illi l-esperti fl-inkjesta Vitals sostnew illi ntilfu fl-abbissi tal-kumpanija M-Trace mingħajr il-poplu ma gawda xejn minnhom. Il-kumpanija M-Trace daħlet fix-xena f'Novembru tal-2015. Il-proġett Cyclotron kien inizjattiva li nibet f'pajjiżna sabiex issir riċerka u prodotti tal-farmaceutika brabta fost oħrajn ma' trattament tal-kanċer. Matul is-snin kien hemm tħassib enormi dwar il-kumpanija M-Trace u għal xiex setet intużat. Madankollu, l-esperti fl-inkjesta saħqu illi l-isma tagħha kienu ġew trasferiti lill-istess kumpanija f'Jersey, ċewwe Vitals Procurement Limited, illi kienet involuta fix-xiri tal-kumpanija Technoline. Kumpanija illi nxtrat minn fondi provduti minn Vitals Global Healthcare aktar minn 5 miljun euro, allegatament minn fondi pubbliċi illi suppost marru għall-isptarijiet. Iswed fuq l-abjad l-inkjesta jingħad illi 2.3 miljun euro minn fondi tal-konċessjoni, jiġifieri flus ġejjin minn but il-poplu, għaddew għand M-Trace għal proġett ta' riċerka brabta ma' mediċina tal-kanċer. Nan fil-waqt illi 4.3 miljun euro oħra ġew akkwistati minn soft loan mill-Malta Enterprise ukoll mit-taxxi tal-poplu. Iżda dawn il-ftit inqas minn 7 miljun euro ħadd ma jaf bi preċiż fejn marru. Brabta ma dan kollu l-ħamis filgħodu Net News tkellem ma' Kurt Farrugia kif staqsejnieh fejn marru dawn il-miljuni ta' euro. Farrugia sostna illi is-Cyclotron qed jiffunzjona preżentament fil-Life Sciences Park grazzi għal fatt illi Malta reġgħet ħadet lura l-isptarijiet. Madankollu skont l-inkjesta dan ma seħħx grazzi għas 6.6 miljun euro illi kienu nataw minn flus il-poplu sal-2018. Kif l-inkjesta tajt illi meta Stewart Healthcare ħadu 3 sptarijiet f'idejhom ma ridux ikomplu bil-proġett. Konsegwenza tek ħaduh f'idejhom il-Malta Enterprise b'fondi pubbliċi oħrajn. Fatt li l-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, giddeb għal kollox. L-investiment jintuża l-health service tal-fond. L-inkjesta jingħad li nagħtaw fondi pubbliċi oħrajn għal dal-proġett li qed issemmi mbagħad Nitolbok tara l-inkjesta sew ma jgħidx. Ma jgħidx żgur. Madankollu l-inkjesta tajt testualment illi the company, ċewwe M-Trace, was taken over by Malta Enterprise in a deal which effectively saw the diverted concession funds replaced with other public funds. Dan ifisser li skont l-esperti il-fondi minn but il-poplu illi benefikat minnhom il-kumpanija għas-suppost riċerka fil-mediċina tal-kanċer għamlu tajjeb għalihom fondi pubbliċi separati. Nitolbok tara l-inkjesta sew ma jgħidx. Ma jgħidx żgur. Dan ifisser li l-inkjesta qiegħda tgiddeb għal kollox dak il-istqar magħna Farrugia bi kważi 7 miljun euro inbelaw minn M-Trace illi spiċċaw sostitwiti minn fondi pubbliċi oħrajn.